ħadtu gost għal il-show. Iva ħafna. ħafna, tal-ġen. ħafna, hi. ħafna, bomba. Tittawaq il-show. ħafna, ħafna, ħafna. Ku ħafna. Ovvjament, kull meta niġi. Lili tal-lana fuq il-park. U kelli notlu. Għall-lavar jgħan istri. Il-connection li għandhom danu sambejnietom. ċaħsbu fuq il-show. Il-show klassi, klassi. Faqana biddaħ. Jira l-importanti li jiġi l-fazi għax jġobni ħafna. U tal-għadu La ħarċan biex tara dan versus san.